Mistieden fuq il-podcast ta' Ricky Caruana l-kap nazzjonalista Bernard Grech kompla jħawwatu jipprova jostor il-mod kif ħallas dak dovut minnu feluf kbar f'taxxa u vat li kien qed jevati waqt li reġa' involva lil ibnu li feta tenera impossibbli kellu ammonti ta' flejjes taħt rasu. Waqt li ġie mistoqsi dwar diversi suġġetti inkluż kif qal snin sħaħ evada t-taxxa, Bernard Grech ukoll ittanta jħawwa dwar il-perjodu meta tħallsu u fatt magħruf kif anke rapportat f'midja indipendenti li Bernard Grech ħallas ma' 60,000 euro f'taxxa u vat blura biex jagħti xturu u għamel dan biss wara li kien diġà wera l-interess tiegħu għal kariga ta' kap nazzjonalista fl-2020. Il-kap nazzjonalista kien naqas milli jissottometti d-dokumenti tal-vat għal 3 snin sħaħ waqt li wkoll kien iddikjara dħul ferm inqas minn dak li qala. Iżda fuq dan il-podcast imxandar din il-ġimgħa Bernard Grech evidentament kideb meta qal ħallas it-taxxa ferm qabel daħal għall-politika. L-ewwel ħaġa jiena regolarizzajt il-pożizzjoni tiegħi ħafna qabel tħadd fil-politika. Sewwa. Tajjeb. Dwar din l-evażjoni tat-taxxa u l-vat klamoruża minn Bernard Grech, il-mistoqsija u d-dubju ta' ħafna jibqgħu minn fejn ġabhom biex ħallas f'daqqa dak dovut lid-Dipartiment tat-Taxxi. Fuq din tat-tifel, anka diju. Jiġifieri l-ħaġin jiena kelli flus. U t-tieni, jekk it-tifel tiegħi kont ħallaslu xi ħaġa u qed tihom lil lura. Sewwa. U hekk li tihom li ħalli naqbad u neħlishom. Dak is-sens tahom lit-tifel mhux għax silifhom lit-tifel. It-tifel minn żewġ xuliet tal-koppja Grech illum jgħod 26 sena li jfisser li meta missieru paċa idjun finanzjarju personali għax skontu ħallaslu ma' 60,000 euro f'taxxi dovuti dan kien għatandu biss 22 sena. Dan mhuwiex l-unika gideb minn esponenti tal-Partit Nazzjonalista li smajna bih f'dawn l-aħħar jiem. Din il-ġimgħa stess dak li propjament poġġa lil Grech fit-tmun tal-Partit Nazzjonalista l-eks deputat u avukat tal-Aqda Repubblika Jason Azzopardi ammetta fil-qorti li kien gideb b'mod flagranti kontra is-segretarju tal-Kabinett Ryan Spanjol.